Il-paċi ma'kom. L-lum eżisti ta' 3 ta' novena fil-parroċċja tagħna. Il-komunità nisranija tilqa' daw it-trabi li diġà ġew mamda, diġà una parti mill-komunità tagħna, ma llum ukoll nippreżentawhom mill-Omna Marija. Propju xtaqt li dall-ispirtu komunità li qed tilqa' membri ġodda fil-komunità huwa dak li jgwidana fir-riflessjoni tagħna llum f'dan it-3 ta' novena. Ispirati anke għal darb'oħra minn Omna Marija, però fil-kuntest ta' dak li qegħdin ngħixu llum il-ġurnata fis-soċjetà tagħna aħna bħala Knisja li qed ngħixu f'ambjent li tant qed jitbiddel. L-ewwel ħaġa s'issejjed jekk nitilqu minn Omna Marija, naraw li l-Madonna meta aċċettat il-Ġesu fil-ħajja tagħha kellha tinfetaħ għal tant persuni ġodda li kellha tintaqa' magħhom fil-mixja tal-ħajja tagħha. Il-ħajja tagħha ma setax tibqa' magħluqa bejna u bejn Ġuseppi, però kellha tiġi miftuħa għal tant nies oħrajn. Kellha tiġi miftuħa għall-anzjani pereżempju, meta fit-tempju tiltaqa' ma' Xmun u Anna. Il-ħajja tagħha kellha tiġi miftuħa u tilqa' nies li kienu orrief, bħal dawk li aħna nsejħulhom islatemaċi. Il-qalb tagħha kellha tinfetaħ ukoll għal nies li kienu sempliċi bħalma kienu rajja. Il-qudiem fil-ħajja tagħha Marija kellha tinfetaħ għad-dixxipli kollha ta' Ġesu. U d-dixxipli ta' Ġesu mhux kollha kemm huma baqgħu fidili lejn il-mulej. Il-Madonna kellha tuħsib il-Pietru li kien ċaħat il-Kristu għaliex Marija kienet fl-ewwel komunità nisranija. U l-Madonna kellha tuħsib anke lil Ġwanni li baqa' fidil ħdejn is-salib ta' Ġesu. Allura naraw li Marija kellha il-qalb tagħha tinfetaħ eżistijej għal tant nies. U propju nixtieq illum nifqu fuq 8 attitudnijiet li biex inkunu bħal Marija fi żminijietna jeħtieġ li jkollna. L-ewwel ħaġa sistijej, qabel ma naraw dawn l-attitudnijiet illum aħna ġibna trabi bħala membri ġodda fil-komunità. Nixtieq nistaqsi, ġibna xi adult biex isir membru ġdid għad il-komunità? Għaliex aħna żminijiet tagħna eżistijej fil-futur tal-Knisja fis-soċjetà tagħna, aħna r-rata ta' twelid qed tonqos f'Malta. Il-futur tal-Knisja mhuwiex fi trabi ġodda biss. Però f'tant nies li telqu l-Knisja li xi darba kienu bil-qiegħda hekk bħalek u llum mhumiex hemm u għadha tista' tkun int. U allura eżistej dawn il-membri ġodda li nixtieq nirriflettu fuqhom biex aħna nilqgħu mhumiex tant it-trabi li qed inġibuhom aħna fil-fidi tagħna. Però biftuħ għal tant nies li telqu l-komunità nisranija fi żminijietna li b'dispjaċir irridu ngħidu li aktar ma jgħaddi żmien donnu jiżdied qiegħed dan numru u mhux qed jonqos. L-ewwel ħaġa rid ikollna biex aħna nilqgħu eżistijej mill-ġdid il dawn ħutna hija l-fidi li l-Ispirtu t'Alla Sidna Ġesu Kristu jaħdem f'kulħadd. Il-Knisja tal-bidu l-ewwel komunità nisranija kellha l-isfida li tinfetaħ għal min ma kienx ludi, għal pagani. U din ġrat mhux billi għamlet tal-Knisja, imma billi l-Ispirtu Santu inqeda b'raġel li ma kienx ludi, Kornelju, għamel l-esperjenza talla li laqgħetu mal-komunità nisranija u l-Knisja kellha tinfetaħ. Però kellha temmen li Alla ma jaħdimx biss fina u bejnietna. Alla li jaħdem fil-Knisja jaħdem ukoll barra mill-Knisja. Ma naħsbux eżistej li min telaq il-komunità nisranija neċessarjament telaq il-Alla. Il-mulej jibqa' jaħdem anke fil-qlub ta' dawk li tbedu. U rrid ikollna din il-fiduċja f'Alla l-imbierek li hu jista' jmiss u jiftaħ il-qalb tagħhom biex xi darba jerġa' jġibhom lura fih dan il-komunità. Aħna rridu nemmnu dan. It-tieni ħaġa sistijej hija l-ħeġġa li aħna għandu jkollna bħala komunità illi l-oħrajn inlaqgħuhom ma' Ġesu li nagħmlu l-Ġesu kif kienu ħobjej tant San Ġorġ Breka f'pajjiżna
Il-Ġesu maħbub u l-Ġesu magħruf. Jekk aħna bħala komunità ta' Nsara Ġesu huwa teżor moħbi, aħna l-Ġesu naħbuh mill-oħrajn, aħna x'għandna x'nagħtu? Il-Knisja x'għandha x'tagħti lin-nies tal-lum? Il-Knisja tkun bħal Pitru u Ġwanni illi qalu dak ir-raġel matub li kien barra mit-tempju u qalulu depu fidda m'għandniex, imma milli għandna se nagħtuk, f'isem Ġesu Kristu kun infejjaq. Tant nies huma matuba barra mill-Knisja eżistijej. Forsi ma tantx nistgħu ngħidu aħna depu fidda m'għandniex għax minn dawk għandna. Però nittama li nistgħu ngħidu wkoll milli għandna se nagħtuk, aħna għandna l-Ġesu. Il-qalba tal-Knisja hija l-persuna ta' Ġesu Kristu illi jekk nitilfu lilu tlifna kollox. U dak li aħna bħala Knisja għandna x'nagħtu huwa l-persuna ta' Ġesu. Però saqsi li jekk innifsek, meta kien l-aħħar darba li int pruvajt tressaq il xi ħadd lejn Ġesu? Jew din ħaġa ma teżistix f'qalbek. Jekk le, din il-festa qed tiġi eżistijej biex anke tħeġġeġ dan in-nar ġewwa fina. It-tielet ħaġa eżistijej li rid ikollna biex nilqgħu membri ġodda li rridu nitolbu għal konverżjonijiet. Ku kelli nistaqsikom kemm minnkom marru Lourdes. Naħseb ikun hawn numru li mar Lourdes. Ħafna mill-Kattoliċi xi darba jew oħra marru Lourdes. Però ħafna drabi meta marru Lourdes il-messaġġ li nġibu magħna huwa dwar il-fejqan li rrid ikollna jew li nixtiequ nitolbu għal xi ħadd. Meta l-messaġġ fundamentali tal-Madonna ġewwa Lourdes approvat mill-Knisja huwa li aħna nitolbu għal konverżjoni tal-midinbin. Il-midinbin min huma eżistijej? Daw kollha li f'ħajjithom għadhom ma daqux l-imħabba ta' Ġesu. U f'dil kategorija nistgħu naqgħu jiena u int. Aħna niġu l-Knisja kuljum, aħna li lejla qegħdin hawn. Għax aħna issa jkun li qegħdin hawnhekk bidrawwa imma fil-qalb tagħna għadna ma minniex l-esperjenza ta' Ġesu. Allura għadna ngħixu f'dan id-dnub fil-qalb tagħna li għadna ma esperjenzajniex l-imħabba Alla lejna, li għalina din hija biss kliem imma qalbna għadha mhijiex fiha. Aħna rridu nitolbu eżistijej. Il-Madonna ħeġġitna biex aħna nitolbu għal konverżjoni. Il-konverżjoni tfisser li taċċetta li int maħbub. Aħna l-messaġġ għad-dinja tembarra għal dawk li tbedu minn Ġesu fi żminijietna u mill-Knisja irid jibqa' jkun il-messaġġ tal-Vanġelu li Alla jħobbna. U meta nitolbu għal konverżjoni għadin biex l-oħrajn jaċċettaw l-imħabba Alla lehom. Ir-raba' aspett eżistijej. Qedtilkom Marija kellha tant kategoriji differenti ta' nies li kellha qalba tkun miftuħa lihom. U aħna bħala Knisja llum, bħala komunità nisranija llum, irridu naraw li qalbna tkun miftuħa fil-verità għal kulħadd, mhux bil-paroli. Hawn tant kategoriji eżistijej li llum il-ġurnata jħossuhom maqtuwaj mill-Knisja minħabba l-orjentament sesswali tagħhom, minħabba sitwazzjonijiet ta' relazzjonijiet li jgħixu fihom. Dak kif iħossuhom huma għandhomx raġuni jew le kwistjoni oħra. Il-problema qiegħda fina x'inhi l-attitudni tagħna. Intom bħala komunità nisranija u fl-Isla, x'qegħdin tagħmlu biex ikollkom qalb miftuħa għal tant nies li huma l-bogħod minn Ġesu, li forsi ma jaħsbuhiex bħalek, li forsi għandhom lifestyle differenti minn tiegħek. Il-daw int tixtieqhom dejk fil-qudies. Tixtieqhom ħabtu l-bib ta' darek. Jew aħna l-fidi tagħna qed tiżolana minn nies barra, qed taqtana minflok li qed tiftaħna. Iridu nistaqsu x'irid jitbiddel ġewwa fina sistej biex ikollna qalb miftuħa l-oħrajn. Għax jista' jkun li aħna kuntenti u komdi nagħmlu l-festi tagħna, iċ-ċelebrazzjonijiet tagħna u niltaqgħu dejjem ma' l-istess nies u fin-novena nivvintaw kategoriji differenti ta' nies biex il-Knisja nimlewha ħalli ma nieħdux xokk u naraw ftit nies. Din hija għalama li ħafna drabi ngħixu fiha u nibżgħu naffrontaw. Irridu nħarsu lejn il-verità u naħdmu bis-serjetà fil-qlub tagħna eżistijej biex ninfetħu fil-verità għan-nies barra. Irridu nistaqsu x'qegħdin nagħmlu eżistijej l-ħames ħaġa biex aħna mmorru nfittxu. Il-Knisja qiegħda timbuttana milux il-Papa meta kien il-World Youth Day, l-ismijiet tal-Brażil qalilhom
iftħu l-bibien tal-Knisja. Kieku għafem ma tantx kien impressjonani bli qal. Però l-Papa wara qal mhux biex in-nies jieħdlu tiftħuhom, biex intom toħorġu u tmorru tfittxuhom. Iftħu l-bibien tal-Knisja mhux biex in-nies jieħdlu, biex intom toħorġu minnhom u tmorru tfittxuhom. Din il-Papa l maqala l-isfijiet, però hija kelma li totta lina l-koll. Il-bibien tal-Knisja miftuħa biex aħna noħorġu minnhom u mmorru nfittxu n-nistem barra. U nistan barra fejn issibuhom eżistijej. Fil-maġġoranza tagħkom issibuhom fuq in-netwerk soċjali, fuq Facebook, fuq Twitter. Issibuhom meta toħorġu u tmorru għal momenti ta' rekreazzjoni. Issibuhom meta tmorru taraw film. Issibuhom fuq il-post tax-xogħol. Dawn huma ħut eżistijej li uħud minnhom telqu l-Ġesu l-Knisja. U aħna x'qed kif qegħdin nużaw dawn il-momenti biex infittxu in-naġa l-mitlufa. Tafux Ġesu għallinna l-parabola tar-raj li kellu 99 u ħarbitlu waħda. Naħseb illum qed tinqaleb l-istorja. Il-waħda da tibqgħu 99 qed ikunu l-barra. Aħna rridu bħal raj tajjeb eżistijej. Il-kol kemm aħna, din mhix missjoni tal-qassisin. Din hija missjoni tagħkom il-kol li tfittxu il-mindbiet minn Ġesu għax jekk intom doqtu l-imħabba tiegħu ma tistawx iżommu għalikom bil-fors taqsama ma' xi ħadd. Is-sitt ħaġa eżistijej hija kemm aħna lesti bħala komunità, kemm aħna lesti bħala komunità nitalmu minn għand dawk li huma l-bogħod minn Ġesu mill-Knisja. Xi drabi aħna niġu hawn dejjem lesti biex nagħlmu, ftit lesti biex nisimgħu. Min qallek illi minn ma jiġix il-Knisja m'għandu xejn jgħalmek fajtek? Min qallek li ma jemminx falla m'għandu xejn jgħallimna anke bħala komunità nisranija? Jekk aħna rridu naraw x'hemm bżonn jitbiddel fil-komunitajiet tagħna, il-homework nagħmluh bejnietna jew nistaqsu minnu hemm barra wkoll. Aħna rridu nemmnu eżistijej li anke dawn ħutna barra minn hawn huma wkoll kelma talla lina. Il-Madonna kellha tant titallem minn għand nies li ma kinux magħha meta derila l-Anġlu Gabriel. Waħedha kienet, però kellha titallem minn għand oħrajn. X'munu għandna ma kinux magħha, ir-rajja ma kinux magħha, il-maġi ma kinux magħha, l-apostli ma kinux magħha, però Marija tisma' u titallem minn għand kulħadd fil-mixja tagħha. Jekk irridu niftħu qalbna għall-oħrajn, aħna rridu wkoll neċessarjament eżistijej nitalmu anka minnu maqtuħ mill-Knisja u minn Ġesu. Is-seba' ħaġa li rridu nistaqsu hija din fil-mixja tagħna bħala komunità. X'lesti li nibdlu fil-komunità tagħna mill-istrutturi tagħna biex dawk li huma l-barra jħossuhom komdi. Ċertament maħniex imsejħin biex nibdlu t-tagħlim, però l-espressjoni tal-fidi tagħna, il-mod kif aħna nitolbu, il-mod kif aħna niċċelebraw, il-mod kif aħna norganizzaw lil nfusna. Illum hawn nies li ma ħossuhomx komdi bl-istili tagħna. Mhux għax huhom ħżiena, imma x'ma jappellawx għaż-żmien tal-lum. Aħna lesti nibqgħu ngħidu hekk iridu nkunu għax dejjem hekk konna. Jekk iridu nkunu komunità hekk, allura ejjew immutu hekk. Jekk iridu niftħu qalbna l-oħrajn, irridu nkunu lesti li anke ninbidlu għall-oħrajn. U l-aħħar ħaġa sisti li xtaqt naqsam magħkom u din tifhmuha intom ġenituri li għandkom it-trabi. Jekk iridu niftħu qalbna l-membri ġodda fil-komunità nisranija, il-membri ġodda li se jkollha l-Knisja apparti tfal se jkunu nies fil-maġġoranza tagħhom ibweġġajn. Min huma n-nies li llum il-ġurnata qegħdin jiskopru l-Ġesu Kristu f'ħajjithom? Persuni li waqgħu fid-droga, persuni li kisruha mal-liġi, persuni illi żwieġ tagħhom huwa mkisser, li huma mweġġajn fir-relazzjonijiet li għaddew mill-infedeltà, persuni li jkunu morda. Fil-maġġoranza ma dawn in-nies li qegħdin jiġu lura lejn Ġesu.
Dak ifisser eżistijaj li aħna rridu nkunu ħafna sensittivi. Jfisser li rridu nuru l-maternità li kellha l-Madonna lil dawn il-membri ġodda inrabbuhom b'ħafna għoża u nagħmlu mixja magħhom bil-mod. Ma nistgħux nippretendu illi kull min se jersaq lejn il-Knisja irid jibda jgħix il-Vanġelu kollu kif suppost, irid jibda l-ħajtu drastikament. Intom il-uliedkom trabbuhom bil-mod u jikbru bil-mod. U rrid ikolkom il-paċenzja li jikbru bil-mod fil-ħajja tagħkom. Anke aħna bħala komunità irid ikollna l-paċenzja li kellha anke Omna Marija mal-ewwel Knisja, mal-ewwel Apostli biex il-membri ġodda inrammuhom bil-mod. Ħafna paċenzja, m'hemm skrupli, ma nitkasawx. Iż-żgħażagħ ġodda li fil-Knisja se jkollhom mhux jitgħatu fuqhom, mhux dik il-moda tal-lum, ħanoqogħdu niskruplaw dawn l-affarijiet, se nħarsu bl-ikraħ lejn min jidħol b'xi tagħtu fil-Knisja. Eżistijaj, u bħafna paċenzja, tajtkom biss eżempju, u bħafna paċenzja li rridu ngħixu u nrabbu il-ħutna ġodda fil-fidi. Dan kollu li jettilkom jekk tħobbu l-Ġesu u l-Marija, dan huwa ferħ. Intom ġenituri, intom tifirħu trabbu l-uliedkom, tifirħu tibdlu l-ambjent tad-dar minħabba uliedkom, iva u tagħmlu sewwa x'hemm l-imħabba. U forsi dan li tonqos xi drabi fil-komunitajiet tagħna l-insara, l-imħabba vera, għax l-imħabba biss tiftħilna qalbna l-oħrajn u l-imħabba biss tgħinna nibidlu biex nilqgħu l-oħrajn fil-verità u mhux bil-kliem. Jalla anke din il-festa eżistijaj. Isservi biex tixxejkjana sew minn ġewwa, biex tiftħilna qalbna l-oħrajn, biex infittxuhom ħalli jkollna membri ġodda ta' vera fil-komunità nisranija għall-glorja t'Alla u għall-ġid ta' xulxin. U jekk nagħmlu dan, il-mulejja tinaslim.